li użgur iżdawwa li l-ħidma kbira li bdejna f'dan in-naħat sen kompluwa fi żmien li ġej. Se nagħtikom il-kelma tiegħi dwar dan. Mhux biss il-kelma tiegħi se nagħtikom, imma se nitlob il-fiduċja tagħkom ukoll biex nirrappreżentakom jien ukoll fuq dan id-distrett. Għax irrid nagħtikom il-garanzija personali tiegħi li dak il-ħafna li bnejna se nkomplu nibnu fuq. Il-qriema jafu illi jien wieħed minnhom trabbejt magħhom u ħdimt magħhom. U għalhekk żgur li lajjien huwa sqatt nista' ninsihom. Iżda lilkom irrid nibgħatilkom sinjal b'saħħtu, sinjal qawwi li dak li beda f'dan naħat se nwasluh.